Filwaqt li t-taqlib politiku li wassal għal diversi riżenji, inkluż tal-Prim Ministru Joseph Muscat se jkunu l-iktar avvenimenti li se jibqgħu mfakra fl-istorja, l-2019 kienet sena li fiha movimenti ta' soċjetà ċivili, għaqdiet ambjentali u individwi immobilizzaw in-nies li niżlu fit-toroq juru d-diżapprovazzjoni tagħhom. Fil-bidu ta' din is-sena l-enfasi tal-attiviżmu fil-pajjiż kien fuq il-ħarsien tal-ambjent u kontra l-qerda tiegħu biżvilupp bla rażan. Fuq quddiem ta' dawn il-protesti kien hemm il-moviment Graffiti. Fil-mira ta' dawn il-protesti kien hemm l-awtorità tal-ippjanar li kienet ripetutament akkużata li qed taħrab mir-rwol tagħha ta' assis tal-iżvilupp sostenibbli u minflok taġevola l-iżvilupp bla rażan li wassal għal erda ambjentali. F'Marzu tal-2019, Graffiti organizzaw protesta kontra l-fatt li l-awtorità tal-ippjanar baqgħet kaxkar saqajja dwar reviżjoni tal-politika dwar il-pompi tal-petrol. Iżda fl-istess waqt, l-awtorità baqgħet toħroġ diversi permessi għal pompi tal-petrol ġodda li belgħu diversi metri kwadri ta' art agrikola jew art mhux mittifsa barra miż-żoni tal-iżvilupp. F'Ġunju wara numru ta' djar sofrew ħsarat estensivi minħabba xogħlijiet biswithom ittellet protesta oħra kontra l-iżvilupp bla-doċċ li issa kien qed jipperikola ħajjet in-nies. Protesti oħrajn kienu marbuta ma' Central Link, il-proġett ta' triq arterjali li se jaqret aktar minn 550 siġra u eluf ta' metri kwadri ta' art agrikola. Dan anqal ir-rabja ta' mijiet ta' ċittadini li fl-aħħar ta' Ġunju esprimew l-adab tagħhom għal permess maħruġ mill-awtorità tal-ippjanar għal dan il-proġett. Dan u żviluppi oħra madwar il-pajjiż waslu biex f'Settembru saret protesta nazzjonali bit-tema iż-żejjed kollu żejjed, protesta li attirat mijiet ta' persuni lejn il-Belt Valletta. F'Novembru l-komunità tal-Kottonera protesta b'mod qawwi kontra l-estensjoni tal-Università tal-Ġordaniżi li kienet se tibla l-aħħar ftit spazji miftuħa fil-lokalità u tagħti l-fortifikazzjonijiet tal-isla. Iżda kienu l-aħħar xarejn tal-2019 li raw l-iktar protesti mqalqla mhux biss għal din is-sena, iżda għal dawn l-aħħar snin. Fis-16 ta' Ottubru attivisti ta' Repubblika u Occupy Justice fakru t-tieni anniversarju mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Xahar wara, in-numru ta' persuni jsejħu għal ġustizzja jiżdied b'mod drammatiku hekk kif il-fġieli ta' kull xahar ħabtet ftit jiem wara li Keith Schembri, Chief of Staff tal-Prim Ministru, waqqa libel li fetaħ hu stess sabiex ma jinkriminax ruħu. Fl-20 ta' Novembru jkun arrestat Jorgen Fenech, sit il-kumpanija 17 Black, brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dawn l-iżviluppi u r-rivelazzjonijiet li bdew ħerġin mill-medja u mill-qrati kemm minn Melvin Teuma li kien qed jixed wara li ngħata l-maħfra presidenzjali kif ukoll minn Jorgen Fenech innifsu komplew żiedu lajta għal ġustizzja u għal riżenji immedjati. F'temp ta' ftit ġranet eluf jinġabru fit-toroq f'numru ta' protesti fil-Belt Valletta quddiem il-Parlament, quddiem il-Qorti, quddiem Kassilja kif ukoll quddiem id-Depo tal-Pulizija. Protesti minn Maltin saru wkoll barra mill-pajjiż fosthom f'Londra u fi Brussell.